It-telqa li teżisti f'Birkirkara waslet biex numru ta' residenti minn żewġ toroq partikolari ilmentaw ma' dan l-istazzjon dwar is-sitwazzjoni diżastruża li tinsab fiha triq FS Karwana u anke triq Anġlu Mallija. Ir-residenti ta' triq FS Karwana li tkellmu ma' Net News qalulna li x-xogħol f'din it-triq beda u wasal sal-fażi ta' tkissir u baqa' hekk sal-lum. Residenti ilmentaw mal-Kunsill Lokali mmexxi minn maġġoranza Laburista imma x-xogħol baqa' ma tkomplix. Tantu hekk li kif jiġdu l-filmati x-xogħlijiet kienu waslu wkoll għal-livell ta' tqattih ta' culverts iżda waqfu sa hemm u għalhekk tħalla l-periklu minħabba li tlesta nofs-xogħol. Ir-raġuni li qed tingħata lir-residenti hi li l-Kunsill m'għandux flus biex ikompli dan il-proġett u dan minkejja d-diffikultajiet kollha li qed jaffaċċjaw ir-residenti. Triq oħra f'Birkirkara li tinsab fi stat diżastruż it-triq Anġlu Mallija. Anke f'dan il-każ ilmenti li saru mal-Kunsill Lokali ma waslu għal imkien għax it-toroq baqgħu f'stat ħażin. Residenti f'din it-triq spjegaw li minħabba l-istat li tinsab fiha hemm periklu ta' xi inċident jew inkella li jġarbu ħsarat il-vetturi tagħhom. Anke f'dan il-każ Net News jinsab infurmat li dawn il-proġetti ma sarux minħabba nuqqas ta' flus li għandu il-Kunsill Lokali.